Fil-waqt li tal-Labor qed ikomplu jitħanżru kif iddikjarat id-deputat Laburista Rosjen Kurtajjar fiċ-chats ma' Jorgen Fenek, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana jerġa' jitlob il-poplu biex jissikka ċintorin. Fil-Parlament il-Ministru insista li l-Gvern issa se jkun bilaqal wara 8 snin sħaħ tajjar miljuni ta' euro fid-deal ma' Vitals u Steward u wara konsulenzi bla doċ, positions of trust u kuntratti għal tal-qalba bħal dak li ħadet Rosjen Kurtajjar. Il-mod ta' kif il-Gvern jonfoq l-ispiża tiegħu irrid ikun għaqli għall-aħħar. Il-Gvern irrid ikun iddixxiplinat aktar minn qatt qabel għal mod ta' kif jonfoq flusu. Clyde Caruana lissen dan il-kliem aktar kmini din il-ġimgħa inċidentalment l-istess ġimgħa li fiha ġie żvelat kif Rosjen Kurtajjar daħlet fil-but mal-81,000 euro minn job part-time li kellha mal-ITS. Soda daqs l-azzar! U kull min ħaseb illi seta' jkissirni, spiċċa tkisseru. Huwa vera illi tajn jeħel xi ftit jew ismijak u iħamġek imma ħbib tiegħi il-verità titla dejjem f'wiċċ l-ilma. Kien is-sit The Shift News li wara biċċar kif it-3 snin Rosjen Kurtajjar ħadet dawn l-eluf ekstra l-konsulenza part-time li tat lill-ITS. Dan huwa l-istess ġob li Kurtajjar bdiet tiftaħar ma' Jorgen Fenek li se tkun qed tieħu meta qaltlu li lesta titħanżer bħal kumplament ta' sħaba bil-Prim Ministru jibqa' jiddefendija. Rosjen Kurtajjar diġà ħalset prezz politiku aktar minn sentejn ilu. Is-sit elettroniku ta' The Shift spjega li apparti l-ħlas ta' 27,000 euro kull sena hija kienet taqla 44,000 euro mill-impjeg tagħha fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u 31,000 euro oħra mill-Parlament, total ta' 102,000 euro fis-sena u fil-waqt li d-deputati tal-Gvern qed idaħħlu dawn il-flejjes in-nies qed jintalbu jagħmlu s-sagrifiċi. Jekk qabel kont imur nagħmel xirja s-supermarket u din kienet tiġi tiswa kull 15 mal-220 euro. Illum meta mmur nagħmel l-istess xirja tiġi tiswi 280, 290. U n-nies dan iħossuh. Intant għadu mhux ċar se jagħmel il-Gvern biex inaqqas mill-ispiża tiegħu li ma' setturi se jkunu qed jaraw dak li Clyde Caruana sejjaħ dixxilpina li żguru li sa issa il-Gvern għadu ma rkuprax l-400 miljun euro lil poplu nsteraq mid-deal fraudolenti tal-isptarijiet.